Fil-katakezi tagħna llum eżisti xtaqt li nirriflettu ftit flimkien fuq aspett li huwa ħafna importanti għat-tiġdid tal-Knisja fi żminijietna u f'kull żmien tal-Knisja. Meta nitkellmu mit-tiġdid tal-Knisja, mill-bżonn li l-Knisja tissewwa biex nuża l-frażi li Franġisku t'Assisi jisma' il-Ġesu jgħidlu fil-Kappella ta' San Damjan, jgħidlu Franġisku mur sewwi l-Knisja tiegħek kif tara tiġġarraf. Il-Knisja tissewwa u tiġġedded, timmatura, issir isbaħ, tkun purifikata, mhux biss meta hemm bżonn ta' bidliet ħanejdu hekk ta' natura soċjali fiha, f'dak li huma strutturi, f'dak li huma l-lifestyle tal-Knisja, però profondament il-Knisja tibda tiġġedded meta tiġġedded l-imħabba tal-insara għal persuna adorabbli ta' Sina Ġesu Kristu. U nixtieq biex neħtlu f'dan l-ispirtu eżistijaj, neħtlu fil-ktieb tal-Apokalissi, kapitlu 2 minn verus 1 sa 5. Il-ktieb tal-Apokalissi l-ewwel ħaġa hekk irridu noqogħdu ħafna attenti kif naqrawh, noqogħdu attenti ħafna x'nisimgħu għaliex illum il-ġurnata nsibu ħafna kidbiet fuq l-internet, pubblikazzjonijiet ta' kodba, series fuq it-televiżjonijiet Amerikani b'mod partikolari, predikaturi anka li mhumiex kattoliċi li nsibuhom jipritkaw fuq it-television. Noqdu attenti x'nisimgħu u kif ninterpretaw dan il-ktieb li matul l-istorja tal-Knisja ġie interpretat b'diversi modi u xi drabi anka b'modi żbaljati, imma minkejja li jkunu modi żbaljati, issib persuni illi jkunu anka qegħdin jagħtu widen għal dawn l-iżbalji li jkunu qegħdin jingħadu. Il-ktieb tal-Apokalissi nkiteb f'kuntest meta għandek il-Knisja fil-bidu, il-Knisja li għaddejja minn ċerta persekuzzjonijiet għaddejja anke minn ċerta tbatija. U allura nkiteb b'lingwaġġ illi l-insara setu jifmu imma il-persekuturi tagħhom ma setgħux jifmu. Għalhekk insibu ċertu lingwaġġ tal-bestja, simbolu tal-Imperu Ruman dak iż-żmien. Il-ħaruf li hu simbolu ta' Kristu, il-qaddisin li b'sin l-abjad jeduraw il-ħaruf, simbolu tal-Knisja fil-ġenna madbura madwar Ġesu, x'inhu qogħdu attenti kif ninterpretaw kif nifhmu dan il-ktieb. U fil-bidu tiegħu dan il-ktieb insibu kelma ta' Alla għal knejjes differenti fejn f'kull waħda jurihom l-iżbal tagħhom u jurihom is-sabiħ tagħhom. U l-Knisja partikolari ta' Efesu f'kapitlu 2 tal-Apokalissi minn verus 1 sa 5 insibu dan il-kliem. Lill-anġlu tal-Knisja li hemm f'Efesu ktiblu hekk. Dan jgħidlek dak li għandu s-seba' kwiekeb f'idu l-leminija għal Ġesu. Dak li jimxi fost is-seba' kandelabri tad-deheb. Jiena naf l-opri tiegħek u l-kedet li tieħu u s-sabar tiegħek, naf li inti lil-ħżiena ma tiflaħx għalihom u li ġast tħarriġt lil dawk li jriduha ta' apostli bla ma'huma u sibthom qarrieqa. Naf li stabart u ġarrabt ħafna minħabba f'ismi u għadek mejjejx. Imma kontra tiegħek għandi li int ħallej dik l-imħabba li kontu rejt fil-bidu. Mela issa ġib quddiem għajnejk fiex waqajt, indem u erġa' qbad l-opri tiegħek tal-bidu għaliex inkella niġik u naħħilek il-kandelabru tiegħek minn postu jekk ma tindimx. Hawnhekk għandna Knisja, għandna komunità fejn il-kelma tal-Alla tirrikonoxxi li hija Knisja li taħdem. Knisja illi tuħu l-kedet, Knisja paċenzjuża, Knisja li l-ħżiena ma tiflaħx għalihom, Knisja li l-apostli qarrieqa tiqfilhom. Knisja li tistabar għax hija persegwitata, hija mġarba minħabba f'isem Ġesu, u Knisja li mejjitx quddiem din il-persekuzzjoni, ċanna Knisja b'5 kwalitajiet ħafna pożittivi. Però minkejja dan, xorta waħda l-mulej jisib biex ngħidlek dnub partikolari f'dil Knisja. Kontra tiegħek għandi li ħallejt dik l-imħabba li kontu rejt fil-bidu. U hawnhekk eżisti jista' jkun din hija ċirkustanza tagħna l-insara jew wħud minna l-insara llum. Nistgħu nkunu naħdmu ħafna, biżla ħafna, niġġieldu l-ħażen, niġġieldu t-talim żbaljat anke li hawn fi żminijietna, nkunu persegwitati minħabba Ġesu.
nieħdu bis-sabar il-persekuzzjoni, però l-imħabba lejn Ġesu tkun nieqsa. L-imħabba lejn il-persuna ta' Ġesu tkun nieqsa. U dan forsi għall-ewwel jista' jistona fil-qalb tagħna, però irridu noqogħdu ħafna attenti u nifhmu sew. Il-Kristjaneżmu dejjem jirriskja li jsir xi ideoloġija, jiġifieri viżjoni ta' ħajja, stil ta' ħajja, mentalità, filosofija tajba, kemm trid, stil ta' ħajja, viżjoni tajba, però dejjem fuq livell orizzontali, ġifieri kif ngħix jiena. Ngħix ħajja tajba. Ngħix ħajja tajba. Però l-Kristjaneżmu eżisti li ngħixu ħajja tajba mhijiex kollox, għax inti tista' tkun Musulman u tgħix ħajja tajba, tista' tkun Buddista u tgħix ħajja tajba, tista' tkun ateu u tgħix ħajja tajba. Tista' ma tmurx lejn il-Knisja u tgħix ħajja tajba ħafna. Anka fi żminijietna għandna diversi nies illi ma jirsqux lejn il-Knisja imma mbagħad imorrulek il-missjoni, jagħmlu atti ta' karità. Ġifieri min ma jirsaqx lejn il-Knisja ma jfissirx li hija ħajja ħażina, moralment ħażina, mhux bil-fors. Jista' jkun, ma mhux bil-fors. Jista' jkun eżisti li anke aħna fil-Knisja nirriduċju il-Kristjaneżmu, il-fidi nisranija fli ngħixu ħajja tajba. Nagħmlu tajjeb ma nagħmlux il-ħażin. Però meta nagħmlu hekk, il-Kristjaneżmu nirriduċjuha għal moraliżmu ġifieri il-ħajja nisranija nirriduċjuha biss li nagħmlu tajjeb u nevitaw il-ħażin. Mentri jekk nagħmlu hekk bħala nsara inkunu tlifna xi ħaġa ħafna ċentrali. Aħna nsara l-ewwel u qabel kollox għax ġejna maħtufin mill-imħabba ta' Ġesu għalina. Kristjaneżmu mingħajr relazzjoni taħraq ta' mħabba passjonali għal Ġesu mhuwiex Kristjaneżmu. Huwa filosofija ta' ħajja tajba, hija kultura ta' ħajja tajba, però mhijiex ħajja nisranija. Aħna l-insara msejħin eżisti li din l-imħabba tal-bidu, din l-imħabba li Ġesu eżisti. Skużawni, fina titbaqbaq. Ħanuża kelma goffa però biex niftehmu. Aħna l-insara ikunu fissati fi Kristu. Qed nuża kelma iffissata x'mhix propja kelma tajba, però biex tifhmu x'qed ngħid b'lingwaġġ popolari. Jekk irid nuża l-lingwaġġ ta' Pawlu, aħna maħtufin minn Kristu. In-nisrani huwa dak illi huwa assorbit, qalbu moħħu jitkellmu Ġesu, Ġesu, Ġesu. Dak hu n-nisrani eżisti. Isimgħu ftit Fra Tumas minn Celano, wieħed illi kiteb il-ħajja ta' San Franġisk, paragrafu 115, kif jiddiskrivi San Franġisk tas-Sisi. Din hija kelma li l-ewwel darba li naqrajta dwar San Franġisk tant u tant u tant ġibditni din il-ħajja Franġiskana. Kien dejjem ma' Ġesu. Ġesu f'qalbu, Ġesu f'fommu, Ġesu f'widnejh, Ġesu f'għajnejh, Ġesu f'idejh. U dejjem ġar lil Ġesu f'ġismu. Bimħabba tal-għaġeb u żamm f'qalbu u fissa ħarstu fuq Kristu Ġesu u dan imsallab. Ħan irġa' naqra għax jiena lija din hija d-deskrizzjoni vera ta' San Franġisk tas-Sisi u tan-nisrani. Kien dejjem ma' Ġesu. Ġesu f'qalbu, Ġesu f'fommu, Ġesu f'widnejh, Ġesu f'għajnejh, Ġesu f'idejh. U dejjem ġar lil Ġesu f'ġismu. Bimħabba tal-għaġeb u żamm f'qalbu u fissa ħarstu fuq Kristu Ġesu u dan imsallab. Hija meravilja eżistej, hekk din hija dil-imħabba kbira diċ-ċentralità ta' Ġesu fil-ħajja ta' San Franġisk tas-Sisi, li jekk iridu nimxu anke fuq il-passi tiegħu għat-tiġdid tal-Knisja, Franġisku jibda minn din l-imħabba għal Ġesu, li mbagħad twasslu għall-imħabba lejn il-foqra. Però jibda minn din l-imħabba għal Ġesu. U allura aħna rridu nistaqsu lil nfusna, jista' jkun li aħna għandna bżonn nikkonvertu minn dan id-dnub?
id-dnub tan-nuqqas imħabba lejn Kristu li huwa l-ewwel kmandament. U l-imħabba tagħna lejn Alla. L-imħabba tagħna lejn Alla. Eżisti xi kuntant hekk kemm inħoss naqsam qalbi magħkom hekk kemm l-Alla noħduh for granted, kemm il-Ġesu noħduh for granted. Kemm aħna sensittivi għall-affarijiet tagħna, kemm inweġġaw meta xi ħadd jonqos lilna, però kemm għandna din l-istess sensitività għal Kristu, għall-affarijiet li Ġesu jħobb, għall-affarijiet li Ġesu jixtieq, għal dak li Ġesu jrid minna. Kemm aħna konxi li fil-Knisja it's all about Jesus, not about us. Li fil-Knisja huwa kollox dwar Ġesu, mhuwiex dwarna. Kemm hija jaqqa dik il-komunità nisranija fejn jisaltan il-jien. Il-Knisja huwa l-post fejn il-jien tagħna imut u fejn Ġesu jisir fiċ-ċentru. Ċertament dan huwa proċess li anke umna l-Knisja tgħinna bil-kelma, bis-sagramenti, bil-laqda tal-imħabba ta' bejnietna, bis-saċerdoti. Però kemm sabiħa dik il-Knisja, dik il-komunità reliġjuża, dik il-parroċċa, dik l-laqda u l-moviment fejn Ġesu huwa fiċ-ċentru. Fejn Ġesu jibaqbaq. Fejn Ġesu inħalluh illi jkun tassew ħaj qiegħed hemm magħna. Però eżisti xi tfisser li aħna ngħidu illi nħobbu lil Ġesu. Nixtieq naqsam magħkom hekk meta ngħidu nħobbu lil Ġesu x'impoġġu f'din il-kelma mħabba għal Kristu. L-ewwel ħaġa hekk nixtieqkom tirrealizzaw li hija tweġiba għal sejħa. Aħna na sejħa illi nħobbu lil Ġesu. Din is-sejħa toħroġ fil-kmandament il-kbir illi insibuh fil-kelma talla ħanikwota il-Sammar kapitlu 12 minn vrus 28 sa 31, Mark 12:28 sa 31. Wieħed mill-kittieba semagħhom jitlewmu bejniethom. U meta ra kemm Ġesu kien weġibhom tajjeb, resaq fuq u staqsih: liema wieħed fost il-kmandamenti kollha huwa l-ewwel? Ġesu jiġbu: l-ewwel wieħed huwa dan, isma' Iżrael, il-mulej Alla tagħna, mulej wieħed u int għandek tħobb lil mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, b'moħħok kollu, bil-qawwa tiegħek kollha. U t-tieni hu dan ħobb il-lajrek bħalek innifsek. M'hemmx kmandamenti ieħor akbar minn dawn. Il-Ġesu, il-mulej u Alla tagħna, aħna nridu nħobbuh b'qalbna kollha, b'ruħna kollha, b'moħħna kollu u bil-qawwa tagħna kollha. Tinja sejħa. Il-kmandamenti huma sejħat lil mulej qiegħed jagħtina fil-ħajja tagħna. Alla li jsejjaħlek, il-missier iridna nħobbu l-liben kif il-missier stess iħobb il-liben. Aħna msejħin li nħobbu lil Ġesu. Tirrealizza din mhix sempliċiment din mhix obbligu ta' bil-fors, li maħabba qatt ma tista' tkun bil-fors. Però aħna għandna bżonn li nħobbu l-Alla fil-ħajja tagħna, għax aħna maħluqin fi ġbija tiegħu, aħna karamita l-Alla. Hemm xi ħaġa li tiġbidna lejh li poġġija hu stess fina u hu miġbut lejna għaliex ħabna. Se twieġeb int għal din is-sejħa għal dan l-ewwel kmandament li tħobb il-Ġesu b'qalbek kollha, b'moħħok kollu, bil-qawwa tiegħek kollha. It-tieni ħaġa eżistijej li mħabba lejn Ġesu hija qatta fidi. F'liema sens, ħanispjega. L-ewwel ittra ta' San Pietru, fl-ewwel kapitlu minn vrus 8 sa 9, San Pietru jikteb hekk: lilu għalkemm ma rajtuhx intom tħobbuh. Fih qatt li issa minntom xtarawh intom temmnu. Fih intom tifirħu b'ferħ glorjuż li ma jistax jitfisser. Waqt li tiksbu l-għan tal-fidi tagħkom li hu is-salvazzjoni tagħkom. L-ewwel parti ta' dawn iż-żewġ tifrus nerġa' nirrepetihom. Lilu għalkemm ma rajtuh x'intom tħobbuh.
fih. Għat li jissa mintomx tarawh, intom temnu. Fih, intom tifirħu b'fer glorjuż li ma jistax jitfisser. Xi żbuħija żistijaj Pietru, il-Papa, imexxi l-Knisja, qed jistidin dil-komunità li hija komunità persegwitata, San Pietru fl-ewwel ittra tiegħu jitkellem ħafna mid-dbatijiet li konna ngħaddu minn ħafna Ġesu. Imma qed jikteb dawn l-insara li huma t-tieni ġenerazzjoni dawn ma jiftakrux il-Ġesu ħaj fil-ġisem. Allura jidhom lilu għal-Ġesu, għalkemm ma rajtuhx intom tħobbuh. U hawnhekk fejn huwa l-att ta' fidi jeżisti, li aħna l-Ġesu mhux inħobbuh meta narawh xi tfisser. Tista' tfisser dak li tfisser ovvjament li nara lil Ġesu għax jidirli. Tista' tfisser ukoll imma li nara fis-sens li nħoss il-preżenza ta' Ġesu. Li nħoss xi ħaġa sabiħa meta nitlob. Li nħoss il-fervur, l-entużjażmu meta mur il-quddies, nitlob ir-rużarju, naqra l-kelma tal-Alla, nattendi grupp reliġjuż, ngħin il-foqra. Hemmhekk faċli nħobbu lil mulej għax għandna l-ħassijina biex ngħidlek. Però eżisti li maħabba vera li Ġesu hija qatt pur ta' fidi meta inti l-Alla ma tħossux. Meta Alla donnu jinħebba f'ħajtek. Meta Alla donnu mhux biss ma tħossux moħbi ma tħossu kontra tiegħek saħansitra. Kienet esperjenza ta' ċert qaddisin, Santa Faustina Kowalska fil-ktib tagħha Aħna Divina Fruħi, tiddiskrivi dil-lola uċċjata ta' dbatija fuq is-salib fil-ħajja tagħha li mhux biss tħoss in-nuqqas ta' Alla, imma donna tħoss li Alla huwa kontra tagħha li x'kollox ġej kontrija. U inti hemmhekk tisma' dil-kelma ta' Pietru lilu ma taraħx imma tħobbu. Kemm għandna bżonn nkunu minn dan it-tip ta' nsara biex il-Knisja tkun sabiħa. Kemm hi sabiħa l-Knisja eżisti, kemm inħobba l-Knisja. Hija l-Rusa ta' Ġesu. Kemm jien kuntent li jiena parti minn din il-Knisja ta' Kristu. Li jiena l-Knisja arsitni mal-mulej, il-Knisja tatni l-Ġesu u tatli l-Ġesu lili. Jiena lilu li l-Knisja għamlitni taħfir li dnubietni, tini l-Ewkaristija, tatni l-kelma tal-Alla, għamlitni saċerdot, tatni l-ħajja reliġjuża. Il-Knisja tatni kollox lili, dak li juna esfija, l-fidi, tatili l-Knisja. Kemm sabiħa. Kemm sabiħa li konna Knisja allura eżistijaj fejn hija mibnija fuq din it-tip ta' maħabba l-Ġesu. Il-fidi, mhux il-ħass, mhux viżjonijiet, mhux deriet, mhux naraw, mhux inħossu, imma li nħobbu l-Ġesu fid-dlam. Li nħobbu l-Ġesu fid-dlam. U mhux ta' darba, ta' kuljum, anke jekk tejja, ta' kuljum. Meta tibqa' titlob u ma tħoss xejn għal tul ta' żmien u tibqa' titlob, tibqa' tmur qudies, tibqa' tqer, tibqa' titqalmen, titlob ir-rużarju, tagħmel via sagra, taqra l-kelma tal-Alla, tħobb il-proxmu, tagħmel l-adorazzjoni, titlob il-qaddisin, titlob għall-mejtin u ma tħoss xejn. Dik l-imħabba. Meta maħniex imexxijin mill-emozzjoni, ma l-imħabba hija d-deċiżjoni. Ċertament hemm mumenti meta l-mulej jagħtina l-konsolazzjonijiet tiegħu. Hemm il-momenti meta l-mulej jagħtina good feeling miegħu. Jagħtina ħastajja biex niftehmu. Però eżistijaj, dak mhuwiex il-ħajja normali, dak huma momenti li jboostjawna, li jtuna mbuttatura, li jtuna ftit kuraġġ. Però l-maġġoranza mhijiex hekk tal-mixja tagħna, aħna rridu nħobbu l-Alla fid-dlam. Fil-lam. Batini l-imħabba. Għaliex meta jiena nħobb il-mulej Ġesu għax qed inħoss xi ħaġa, allura qed inħobbu għalija nifsi għax qed jagħtini good feeling. Jekk imbagħad il-mulej nitilgħu, allura aħna ndow b'Alla, nużaw lill-Alla u mhux inħobbu l-Alla. Iridu nikbru eżistijaj. Ċertament hija kwistjoni ta' maturità li aħna nikbru dana bħat tfal, it-tfal iż-żgħar iħobbu l-ġenituri b'mod egoist, għalihom, għaliex irid il-botti għax natfu xtuħu ħsibu għax jibża jkun waħdu. U min jibqa' hekk fil-ħajja huwa immatur min iħobb l-oħrajn għall-bżonn tiegħu. Il-maturità fl-imħabba nkumana li int mhux tħobb il-ħadd ieħor għall-bżonn tiegħek imma tħobb il-ħadd ieħor għax tpoġġih fiċ-ċentru ta' ħajtek u tagħti ħajtek lilu. U din hija l-imħabba tagħna lejn Ġesu li tittikber u timmatura wkoll ħafna drabi tibda b'mod egoistiku.
fejna fina konti għaddej moment ħażin, depressions, wiċċ imkisser, mart, problemi d-dar, intqajt ma' Ġesu permezz tal-kelma, permezz ta' għaqda, permezz ta' movement. U l-mulej salvani ħalisni, allura jena nħobbu ninġibet warajħ. Tajjeb! Pero dak huwa l-bidu. Ma nistgħux nifqu fuq dak il-livell. Irridu nimxu l-qoddim u nikbru li issa ma nibqgħux inħobbu lill-Alla, dak li Alla jagħmel għalina, imma nħobbu l-Alla għalih innifsu. Ma nħobbx il-Ġesu iktar għax Ġesu jfejjaqni, għax Ġesu jkellimni, għax Ġesu jallimni, għax Ġesu jeżorċizzani, għax Ġesu jaħfir l-nubieti. ċertament dak ukoll. Però issa nibda nħobb il-Ġesu għalih innifsu għax huwa Alla. Għax jistħoqlu li jkun maħbub. Kemm sabiħ eżisti, kemm nixtieq nara knisja hekk. Nies li jħobbu jmorru l-quddis il-ħati, jiċċelebraw, jitolbu rużarju, mhux biex nieħdu xi ħaġa, il-mulej jagħtina fil-ħina tiegħu, imma biex inħobbu l-Alla li nnifsu. Kemm nixtieq eżisti. U minn qalbi nitlob għalikom fi żmien li ġej. Qed tisimgħu dil-katakezi, li tiftħu qalbkom għal dil-kelma tal-Alla, li taċċettaw il-Ġesu b'dan il-mod, li tħobbuh fil-fidi, li ma nkunux insara ta' nofs kedda, li ma nkunux insara illi ma liċ kien ħaġa aħna l-mulejn nitilquh. Li nkunu nsara li verament kapaċi nħobbu l-Alla akkosta kollox. Akkosta kollox. Li niġu biex nażlu l-Ġesu nażluh bis-serjetà, anke jekk inbagħtu konsegwenzi u konsegwenzi jibsa fil-familja stess forsi, fis-soċjetà. Imma l-Ġesu nibqgħu nħobbuh u ma niċiduhx. Kemm sabiħa li tintaqa' ma' nies li jħobbu l-Ġesu fuq is-sudda tal-Mart u mhux jieħduha kontra Alla. Li jħobbu l-Ġesu quddiem il-mewt ta' xi ħadd teżis għalihom. Li jħobbu l-Ġesu quddiem il-mart f'uliedhom, kriżi fil-familja, quddiem in-nuqqas ta' xogħol, quddiem kriżi finanzjarja. Kemm huma sbieħ dawn in-nies. Dawn l-imsara li jħobbu l-Ġesu. Kemm nixtieq nara aktar minnu. Kemm nixtieq nista' nkun hemm f'ħajjitkom eżisti u ngħinkom tħobbu lil Ġesu b'dan il-mod. Kif jistaħna s-saċerdoti, eżisħuti fis-saċerdozzju, ma jkunniex anka din ix-xewqa anka aħna fina nfusna eżisti li nħobbu lil Ġesu kemm huma sbieħ dawk is-saċerdoti li qalbhom dbaqbaq fil-verità l Kristu. Isimgħu San Franġisk xejdilna f'waħda mill-kitbiet tiegħu. Bil-għajnuna tal-grazzja tal-Alla lis-saċerdoti qed jgħid hawnhekk. Mexxu kull xewqa tagħkom lejn Alla nnifsu. Imxen in biss li toġbu lilu. Qisu d-dinjità tagħkom uħuti saċerdoti u kunu qaddisin għax innifsu qaddis. U bħalma lilkom il-mulej Alla minħabba f'dan il-ministeru li jufdalkom imkom fuq kulħadd. Hekk ukoll intom għandkom tħobbuh, tqimuh u tagħtuh ġieħ fuq kulħadd. Tkun ħasra kbira. U d-djufija ta' min jistmerra. X'inhi di djufija ta' min jistmerra? X'inhi di l-ħasra kbira? Issemgħu Sejt San Franġisk. L-waqt li jkollkom lilu preżenti fostkom, tħallu ħsibijietkom jedew f'xi ħaġa oħra li hawn fid-dinja kienet li ma kienet. Mamma mia, l-qaddis kif Ġesu ħataflu ħajtu eżisti. Xi mħabb mhux ta' b'xejn Franġisku ġeddet il-Knisja. Mhux ta' b'xejn. Jalla l-Ispirtu Santu eżisti jibda minna s-saċerdoti wkoll. L-qalbna tinqabad f'din l-imħabba ġenwina l-Ġesu. Kuraġġ ħuti fis-saċerdozzju. Tibżawx tbagħtu għal Kristu. Tibżawx titilfu ħajjitkom għalih. Tibżawx titilfu l-ħin. Tibżawx tidruboloh fid-dinja tal-lum. Huwa worth it jekk skoprejtu l-imħabba ta' Ġesu trid tħobbuh lura. In-nies għandhom bżonn ix-xhieda tagħna, is-saċerdoti reliġjużi, kif aħna nħobbu lil Ġesu. Għax meta jaraw l-imħabba tagħna lejn Alla, jitħeġġu biex iħobbu l-Alla. Meta n-nies jaraw l-imħabba tas-saċerdot lejn Ġesu, jitħeġġu biex iħobbu lil Ġesu. U biex nagħmlu dan eżisti l-kol kemm aħna irridu nitolbu. Ejjew nitolbu għax din l-imħabba mhix awtomatika, din l-imħabba tiġi minn relazzjoni intima ma' Kristu li tibda fit-talb.